L-umanità tiġi qabel kollox u tippremja kollox. Dan kliem il-Papa Franġisku li mhux biss qal f'pajjiżna imma kienu gżejjer tagħna stess li jispirawh biex jgħidu. Malta skontu tħeġġeġ lill bniedem jiddefendi l-ħajja f'kull stadju tagħha kif jixet in-nawfraġġju ta' San Pawl f'pajjiżna. L-umanità, għal kontrarju tar-realtà mgħejxa tul iż-żmien ta' żjara, mhijiex virus li jbedna mill-ieħor. Quddiem l-uman, Malta tallimna ma nibnux ħitan li jitfu l-ħolma li ngħixu flimkien. Dawn il-gżejjer inebħuna għall-urġenza li rroddu lura iż-sbuħija lill-wiċċ tal-bniedem. Illum li l-Papa Franġisku beda jterraq lejn daru tas-sema li f'ħajtu tant ħabbrek biex nimxuha flimkien minn din il-ħajja nitolbu l-istess karba li niseċ minn fostna. Malta, cuore del Mediterraneo, continui a far pulsare il battito della speranza, la cura per la vita, l'accoglienza dell'altro, l'anelito di pace con l'aiuto di Dio, il cui nome è pace. Dio benedica Malta e Gozo.